Kull min għandu aċċess għall-internet, żgur li xi darba jew oħra aċċess għall-Wikipedia, enċiklopedija li qiegħda kontinwament tikber grazzi għal kontribut ta' eluf kbar ta' attivisti. Li ftit jafu huwa li teżisti verżjoni Maltija tal-Wikipedia li, naturalment, jisimha Wikipedia. Wikipedia hija enċiklopedija li ssiba fuq l-internet. Bil-Malti ngħidula wkoll Wikipedija, l-istess bħalma ngħidu enċiklopedija. Wikipedia bl-Ingliż u madwar 300 lingwa oħra hija l-ħames l-aktar website infittxija madwar id-dinja u hija l-aktar website infittxija li mhijiex website kummerċjali. L-oħrajn bħal pereżempju Google, il-Facebook u x'naf jien dawn huma websites kummerċjali li direttament jew indirettament fihom ir-reklamar. Fil-Wikipedia tmur bliema lingwa tmur m'hemm qatt reklamar kummerċjali. Il-Wikipedia hija wkoll enċiklopedija illi kulħadd jista' jikteb fiha. Hemm ukoll naturalment l-opportunità li wieħed jaqsam tarif illi jkun diġà pubblikat f'sorsi oħrax l-enċiklopediji wara kollox hekk jaħdmu u dan huwa x'jagħmel lil-Wikipedia proġett interessanti għal fatt illi mhux għandek awtorità waħda xi ħadd partikolari bħalma pereżempju kienet l-Enċiklopedija Britannika fejn dan huwa l-edituri tagħha li huma nies partikolari li qegħdin jgħidu x'inhuwa l-erf, imma l-erf huwa erf kollettiv, erf maqsum u lan fil-fatt tal-Wikipedia huwa li naqsmu l-erf tal-umanità flimkien ma' kulħadd b'mod ħieles u b'xejn. Il-verżjoni tal-Wikipedia bil-Malti Wikipedia hija xi ħaġa essenzjali biex aktar minn kollox nindirizzaw problema li ġiet identifikata fuq il-livell tal-Unjoni Ewropea dwar l-estinzjoni jew il-periklu tal-estinzjoni tal-ilsien Malti fil-pjattaformi diġitali. Għaliex aħna meta nużaw pereżempju il-Facebook jew il-Google, dawna ħafna drabi nużawhom bl-Ingliż, ħafna drabi anke meta nikdbu bl-Ingliż. U il-raġuni li tajjeb li nkomplu naraw kif nistgħu niżviluppaw il-Wikipedija, ġifieri il-Wikipedia bil-Malti, huwa għaliex dan il-materjal joffri wkoll rabta ma' xogħol ieħor bħal huwa pereżempju ċekkjatur għall-ortografija, għall-spell checker, jiġifieri u anke aspetti oħra ta' kif nagħmlu traduzzjoni ta' tarif tassew importanti u essenzjali dwar affarijiet anke li m'għandhomx jaqsmu ma' Malta illi jkunu jeżistu bil-Malti. Illi inti allura jkollok pereżempju tarif dwar il-pjaneti biex nagħti eżempju wieħed bil-Malti u Malti miktub tajjeb bl-istess tip ta' informazzjoni illi għandek b'diversi lingwi oħra. Jiddispjaċini ngħid il-Wikipedia bil-Malti bħalissa fiha inqas minn 3000 artiklu u ħafna minnhom mhumiex artikli ta' kwalità. Imma teżisti għaqda non-governattiva illi jisimha Wikimedia Community Malta illi din qiegħda taħdem biex toħloq bażi ta' utenti, jiġifieri users kif ngħidulhom bl-Ingliż, illi dawn l-utenti jkunu jistgħu jaħdmu flimkien biex ikabbru u jkattru il-Wikipedia bil-Malti. Dana huwa biċċa xogħol kbira u enormi u li hemm bżonn huwa li l-ewwel ikun hemm grupp ta' nies li jifhmu sew kif taħdem il-Wikipedia b'kwalunkwe lingwa u mhux ikun hemm iffukar biss fuq il-Wikipedia bil-Malti. U dan jieħu żmien. Allora, ix-xogħol ilu għaddej issa għal madwar 3 snin, qed isir b'mod volontarju imma b'mod li huwa miftuħ ħafna u jiena personalment tal-anqas nittama illi matul din is-sena li ġejja sa jkun hemm biżżejjed nies li qegħdin jaħdmu fil-qasam tal-Wikipedia b'lingwi oħra biex anka il-Wikipedia bil-Malti, il-Wikipedia bil-Malti tkun anka tista' tieħu dik l-ispinta biex pereżempju minflok ikollna 3000 artiklu kif għandna bħalissa, ikollna 10,000 u aktar. Il-mira hija illi ikollna pereżempju 100,000 artiklu. 100,000 artiklu idaħħal l-ilsien Malti ma' ilsna oħra, dejjem ngħidu aħna l-Malti huwa fost 12 lingwa uffiċjali li hemm fl-Unjoni Ewropea.
jekk tara il-lingwi l-oħra, jew nkella anke lingwi li huma id-daqs tal-Malti li mhumiex aqqas lingwi uffiċjali bħalma pereżempju huwa l-Welsh f'Wales fir-Renju Unit. Jew nkella lingwi uffiċjali oħra bħalma huwa l-Iżlandiż pereżempju fl-Iżlanda. Dawn qegħdin pari passu ma' dawn it-tip ta' figuri li qed insemmi. Irridu nifhmu li Wikipedia żviluppat matul is-snin u allura għalkemm ħafna drabi naħsbu illi mhuwiex source illi wieħed jista' joqgħod fuqu, nistgħu ngħidu li bl-Ingliż u b'nofs żana lingwi oħra, lingwi kbar, jiġifieri bħal huma l-Franċiż, il-Ġermaniż, anke bl-Arbi, il-Wikipedia huwa sors ta' enċiklopedija li wieħed jista' anke jorbot fuqu. Biex jieħu dak il-livell, irrid ikun hemm ħafna aktar artikli milli hemm bħalissa pereżempju fil-Malti u jrid ikollok anke aktar nies li jaħdmu flimkien kollettivament biex jaqsmu dan l-erf. Allura inti jekk għandek min m'għandux jagħmel jrid joqgħod jivvandalizza l-paġna tal-Wikipedia dawn jew awtomatikament permezz ta' software illi jinkiteb biex anke fil-verżjoni bil-Malti jikkontrolla dan it-tip ta' vandaliżmu jew nkella permezz ta' nies illi qegħdin jagħmlu maqassa kważi ħalli ngħidlek ma' ċertu paġni, inti kollok il-livell illi jinżamm għaddej. Jiena fiduċjuż ħafna illi fix-xhur biex ma ngħidx fis-snin illi ġejjin il-Wikipedia se tieħu l-ispinta biex il-Wikipedia bil-Malti tkun tista' anke tilħaq il-livell mixtieq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.